Il-Gvern tal-Labor mhux biss mhux qed jagħti garanzija li l-flus misruqa mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jingħataw lura, iżda issa qed jagħmel U-turn fuq oħra. U minkejja li l-anomalija fil-kontijiet tad-dawl ġiet rikonoxxuta kemm snin ilu mill-eks Prim Ministru mexxej tal-Labor Joseph Muscat kif ukoll mill-Ministru tal-Finanzi attwali Clyde Caruana waqt id-diskors tal-Baġit, il-poplu għadu qed jinsteraq mill-Gvern kont wara l-ieħor. Wara li Net News tkellem li l-Ministru responsabbli mill-Enerġija Miriam Dalli u ddereġiet lill-poplu sabiex jekk għandhom xi ilmenti wasluh lill-alarms mingħajr ma tat ebda soluzzjoni. Issa kien imiss lill-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela sabiex ifarfar. Dan kif meta mistoqsi jekk il-Gvern hux se jagħti garanzija li l-flus li nsterqu se jingħataw lura waqalilna biss illi għadhom qed jaraw. Ħadd iggarantixxu illi l-flus li nsterqu jingħataw lura l-poplu. Jiena nirreferik għal dak li hemm fid-diskors tal-Baġit innifsu fil-fatt. Diskors tal-Baġit innifsu meta għamel dil-premessa kollha qal ukoll li dik qed jaraw kif tista' tiġi indirizzata bil-ħsieb ħalli bekk naturalment jekk hemm anomalija din tiġi irranġata. Mistoqsi sabiex iwieġeb ċaru tont jekk hux se jitħallsu jew le, il-Ministru Abela baqa' jaħrab mid-domanda. Is-serq tal-kontijiet ta' dawl u l-ilma però ħajtħallsu iva jew le, ħajtħallsu lura. Diġà weġibtek b'mod estensiv fuq il-ixju tal-kontijiet ta' dawl u l-ilma llum il-familji ma inti għamilt il-mistoqsija kif tħoss, jiena tippermettili nwieġbek. Diġà aċċennajt kif dan il-Gvern raħħas b'medja ta' 25% l-kontijiet ta' dawl u l-ilma xi ħaġa li ma jista' jmerja ħadd. Dan minkejja li fir-realtà bosta familji Maltin u Awċin huma jħossu ebda roħs fil-kont ta' dawl u l-ilma, anzi qed jirċivuh kważi id-doppju ta' dak li kienu jħallsu għalih sa żen ilu. Net News staqsa wkoll lill-Ministru Abela jekk fil-fema tiegħu iż-żieda ta' €75 għall-oli tal-ħajja il wara tnaqqis ta' taxxa tinżel għal €54 fil-but taċ-ċittadini ix biżżejjed biex tindirizza l-isplużjoni fil-prezzijiet bażiċi. Nassigurak li dan il-Gvern iħoss il-pols tal-poplu, nassigurak ukoll il-Gvern intervjera mhux biss fis-snin li għaddew imma anki issa. Il-verità hi li pols il-poplu ma jidhirx li qiegħed jinħass taħt dan il-Gvern b'żidiet sostanzjali f'affarijiet ta' bżonn u ta' kuljum bħal mediċini, ħobs, prodotti tal-ħasil u ikel varju.